Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Żvolta importanti fil-każ tal-qtil ta' Pelin Kaja fil-bidu tas-sena li għaddiet hekk kif fil-qorti it-tnejn filgħodu Jeremy Camilleri li ġie identifikat bħala Malti Franċiż minn Ħallija u li ġie akkużat b'dal-omiċidju kisaħ u bieret ammetta li qatel iż-żagħżugħa Torka li kienet għadha kemm għalqet 30 sena. Il-każ li kien ixxokkja l-pajjiż seħħ fit-18 ta' Jannar tas-sena l-oħra għal ħabta tas-sija ta' filgħodu fit-triq Testaferrata fil-Gżira meta Camilleri baqa' dieħel bil-karozza fuq il-vittma u kaxkara. Aktar tard ġie konfermat li Camilleri kien taħt l-influenza tal-alkoħol u l-kokaina. F'seduti preċedenti Camilleri kien wieġeb mhux ħati għal dan il-qtil, iżda meta tnejn ġie mistoqsi mill-Maġistrat Rachel Montebello fl-awla huwa ammett taħtijietu. Avukat tad-difiża għal kif dan l-iżvilupp seħħ wara li ntlaħaq patteġġjament bejn il-partijiet kollha konċernati, inkluż mal-qraba tal-vittma. Dan ifisser ukoll li l-prosekuzzjoni u d-difiża qablu dwar is-sentenza li għandha tiġi rakkomandata u l-mistennija tingħata mill-qorti fi żmien li ġej. L-akkużat saħansitra jista' anke jeħel sa omru l-ħabs. Camilleri li għandu 34 sena kien ġie arrestat mill-pulizija wara li l-ewwel der minn filmati dieħel b'saħħa kbira bil-karozza ta' tip BMW f'pompa tal-petrol imbagħad f'ħanut tal-ikel fejn il-vittma mietet fuq il-post. Hija kienet għadha kif iċċelebrat eluq snina. Kif jiġdu wkoll filmati u anke kif ġie spjegat mill-prosekuzzjoni fil-qorti, l-istess akkużat ħareġ mill-karozza u beda jwaddab il-ġebel mit-tifrik lejn il-vittma li kienet mejta fl-art waqt li aggredixxa wkoll persuni oħrajn li nsertaw preżenti fl-akwati u kien irreżista l-arrest u l-pulizija li waslu fuq il-post kellhom jużaw it-taser gun biex irażnuh. F'Malta kienu ġew il-qraba tal-vittma fejn wara li l-akkużat kien tressaq quddiem il-ġustizzja l-ewwel darba fuq l-adba tal-qorti kienu qalu kif Pelin kienet tfajla intelligenti u kellha ħafna ambizzjonijiet. Il-familja tal-vittma li mwielda f'Istanbul it-Turkija kienet irringrazzjat lil poplu Malti lil pulizija li aġġexxew b'ħeffa u effiċjenza u lil ambaxxata Torka f'pajjiżna. Fl-ewwel reazzjoni tagħha fuq il-midja soċjali oħt Pelin Kaja, Derja Kaja, iddeskriviet lil Camilleri bħala qattil. Kaja kienet ilha tgħix f'pajjiżna l-bosta xhur u kienet taħdem bħala interior designer ma' kumpanija Maltija tal-Amara. L-avukati mill-Uffiċċju tal-Avukati Ġenerali Natalie Falzon u Kylie Bonnet flimkien mal-ispetturi Kertzara u Seamus Woods mexxew il-prosekuzzjoni. Il-familja tal-vittma ġiet irrappreżentata fil-qorti mill-avukati Xeżu Ghaznavi, Sharon Guder u Ramona Tard. Dan fil-waqt li l-avukati Alfred Abela u René Darmanin qed imexxu id-difiża. Proprju ftit mumenti wara li seħħ dan l-iżvilupp One News ħa reazzjoni tal-avukat Sharon Guder. Xejn u l-ebda missjoni ma tista' b'xi mod jew ieħor treġġa' l-arloġġ lura u terġa' ġib lura lill-għażiża tal-familjari. U allura matul dan il-proċess li għaddejna minnu li rrid ngħid kien proċess tqil ħafna, però nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-kooperazzjoni tremenda li sibna kemm minnaħa tal-Avukat Ġenerali u r-rappreżentanti tiegħu, kif ukoll minnaħa tal-investigaturi, il-Pulizija u l-Prosekuzzjoni, illi flimkien magħna ġerrew dan il-peace.